Waqt id-diskussjoni dwar l-emendi fil-liġi tad-divorzju it-Tnejn fil-għaxija fil-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela għal kif dan huwa l-mument tal-prova fejn jidher biċ-ċar kemm Gvern Laburista mmexxi minnu ma jibżax jagħmel differenza pożittiva f'ħajjet għexieren ta' familji. Saħaq li dak propost jiġifieri li tiqsar it-triq għad-divorzju se tagħti stabilità lin-nies. Qiegħed inressaq il-quddiem riforma oħra importanti. Din id-darba fil-liġi tad-divorzju. Abbozz li niddeskrivih b'mod sempliċi ħafna. Riforma li se tneħħi id-dwejja tal-istennija bla bżonn għal min irid jibda familja ġdida jekk ikun fallilu l-ewwel żwieġ. Bidla li ma se tieħu xejn mingħand ħadd. F'diskors ta' kuraġġ il-Prim Ministru qal li mhux lest jibqa' wieqaf quddiem it-tbatija ta' wħud li jixtiequ futur aħjar. X'inhu l-iskop li tħalli kopja li diġa separat jew lejla ma tgħix flimkien? Tħallija 4 snin. Ma tafx x'se tagħmel għadha. Ġejt hawn fil-Parlament biex id-deċiżjoni li ħadna bħala gvern tissarraf liġi. Mhux lest li nibqa' passiv għat-tbatija tan-nies. Fid-dawl il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kontra id-divorzju, il-Prim Ministru qal kif mument ta' prova dawk fil-bżonn ma sabuħx ta' għajnuna. Fil-mument tal-prova, sul-Kap tal-Oppożizzjoni, minn flok kont spalla ma' min għaddej minn tbatija, rid timponi il-konservazzjoniżmu tiegħek fuq ħadd ieħor. Il-konservazzjoniżmu li jint konvint fih. U aktar mal-lum se tara kif se tbenġel argumenti favur dak li qed inresqu aħna, aktar in-nies se jindunaw li minn tiġġenwin. Fid-diskussjoni tkellem il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u fisser il-bidliet fil-liġi tad-divorzju bħala gambetta. Issa jiena nifhem illi din il-liġi saret ta' malajr ħalli kif diġa qed nagħtu l-gambetta. Bernard Grech naqas isemmi jekk il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista b'mod sħiħ għandux pożizzjoni waħda fuq il-bidliet proposti għall-kisba tad-divorzju. Intant għal aktar minn darba l-Prim Ministru Robert Abela tenna li ma jistax ikun li xi politiku jindaħal fil-ħajja personali tan-nies. X'sens tagħmel li inti tħalli lil persuni jidħlu f'din it-tieni relazzjoni imma biex ikunu jistgħu jiżżewġu mill-ġdid tgħidulhom le. Issa qogħdu stendew 48 xahar. 4 snin, għodu stennew, unbat wara li għaddu l-4 snin, tkunu tistaw titħlu fi żwieġ ġdid. X'loġika tagħmel din? U taf x'naf? Għal 10 snin din is-sitwazzjoni għalaqna jnejna u permettejnija. Jien mhux lest nippermetti dan iżjed.